postu hu. Kollox orraj. Kollox orraj. Imma aħna, mela, illum għandi xi ħadd minn tal-familja jiena illi ħajagħmel it-tnedija llum tal-lyric video verament sabiħ emozzjonali ma nistax illi. Għatlu ejja magħna llum fil-programm. Mela, ħa naraw x-suppost kellu jasal dal-ħin. U ħa naraw allura Ekku! Bonġu! Għanna lil Kirsten Graham! Bonġu! Applaus! Uqlu xaħġa imma ta' Tal-familja! Kif inti? Happy Valentine's Day! Same to you, same to you! Impoġġu daqxejna unek bil-qeda! Mela, mela! Mela, radi u għatra sol-isfel! Kirsten, nistalija kinti l-ek fl-axħar jena, għax il-kulħat illum kull minn ħajġi għana tiħ il-fjura. Għallin, assistan għajt liħal fjura xe darba fħajġi. Għallin, għallin għajdilom, il-telespettatori, xħafna nismet għal prezent kondi simak tkanta jow, da, għom dak iġi minni ta. Mela. Imma jisnaw, taf kif nibda nejt, fil-familja ta' għanna ħafna min. Wa iħobb il-ġurnalizmu, iħobb il-mużika. Jew futbol, jew mużika. U jgħidu li ma kif qatt matinna jew hekk, infatt anke nistgħunek il-kru, ara vera jiġi minnek, iva l-papa tiegħu Frank jiġi l-kuġin tiegħi u ovvjament insellumlu minn hawnhekk u lill-mama lila ħafna. Xek? Kemm ili ma ilha ħafna ma nara. Ilek naħseb issa. Years. Mamma mia, years and years. Inna ma niltaw, inna ma niltaw. Jacqueline, Jacqueline kiet nisġiwi konna niftakru xux l-iskola, meta kont hemmhekk. Imma ħa nitkellmu daqsxejn fuq kersin. Illum, ekku, illum hija ġurnata speċjali. U kont qed ngħidilhom kemm inkidbu kanzunetti u films u hekk. Fuq l-imħabba. Fuq l-imħabba, di l-imħabba. L-imħabba naħseb hija naħseb hija l-isbaħ ħaġa f'din id-dinja. Naħseb il-bniedem l-iktar kontent din il-ħajja. The true definition of happiness is when you're in love and when you're surrounded by love. Ekku. Naħseb jiena fil-fejn. Għandek l-imħabba paterna, l-ħagġin għandek l-imħabba. Ħafna tipi ta' imħabba. Ħafna kontent ngħidilhom jiena. Fuq il-karriera tiegħek, jiġifieri jiena meta bdejt nara, meta kont żgħir ukoll kont ftit ribellus, dejjem kellek il-ħolm tiegħek. Minn dejjem. Wasalt fejn xtaqta' sali, no? Ġifieri x'kienu l-aspirazzjonijiet tiegħek. Il-mużika, l-imħabba tiegħek anke ir-relazzjoni mal-kitarra u mal-mużika. Ara jiena għaddejt minn ħafna perjodi daqsxejn diffiċli, mhux waħdin immaġna li ħafna nies hemm barra għaddew minn turmoils oħra f'ħajjithom. U l-iktar ħaġa li beqgħet konstant fajti kien dejjem il-kitarra, ġifieri fil-livella kien ħaġa diska l-kitarra u jien. Kumpanija u meta ħareġ id-diska l-kitarra u jiena naħseb wieħed mill-ewwel nies li fintu x'kif dik ir-relazzjoni xi jħoss, ġifieri. Ovvjament, qabel il-COVID nexxi li minn għajna nuqgħod taħat. Kif ankun qed nitkellmu qabel, qatt ma ġejt inħabbat lek isma. Tiġi minni. Ejja għejni, għax jiena nemmen illi dak li jkun għandu jasal sforz il-hard work mhux kemm jaf in-nies. U x'ismu, u sa qabel il-COVID kont anke sena u nofs full time musician. Però ġifieri nixxieli naħaq dik id-dream illi nkun full time musician. Ġifieri xogħol biss ikun ġas imur indoqq u nerġamu l-ura d-dar. Ovvijament, ħabba l-Covid ħarbat kollox, ġifiri, imma. L-artisti batew ħafna, ngħidu kif inni, palma batejna aħna minn xogħolna fir-reklami. Entertainment, catering. Nbijaw ir-reklami jekk kien hemm ħafna postijiet magħluqa jew ħafna jibżgħu ħabba l-biznis ma kien sejjer daqshekk. Ġifieri hemm dik iċ-ċertu biża'. Imbagħad bil-mod il-mod, imbagħad nerġgħu jisnaqlajna daqq oħra bażej, imbagħad erġgħina komplejna, imbagħad erġgħina għax hiċ imbagħad ikun ġej il-miliet u l-ewwel sena jitala veru. Vera. Meta tgħid dak il-mument l-aktar li persuna tagħmel kull xejn ħa noħroġ mill-familja jew. Eżatt, biex taxxa. Ekku, x'tant immur daqsxejn fuq il-karriera mużikali tiegħek kellek ħafna esperjenzi, ġifieri inti semmejt li hawnhekk kien hemm il-Farsin Beer Festival, semmejt li Delicata Wine Festival, wkoll semmejna ir-Rockstar li ħadsem fiha fl-2014, 16, 17 u sena l-għaddiet. X'tajt li dwar dawnek l-esperjenza? Ara, Rockstar kienet waħda naħseb mill-isba esperjenzi f'ħajti li when I look back, għax għamilt kollox, ġifieri daqqejt fl-opening act fl-2014. Fl-2016 kont featured guest bħala kitarrist, kont qed nimmankantax dak iż-żmien. U kienu għamlu competition tal-kitarristi u kont intażilt jiena u ieħor biex ndoqgħu hemmhekk. 2017 Did-darba ġejt nħu ħsieb l-opening act u kantajt għall-ewwel darba u 2021
kelli esperienza bellezza ma' Petra, il-kantant ta' Petra, fej kantant għadi ċejn ta' Fleetwood Mac u isu il-ħat l-stages kolla kind of min from the top tis mutaħ. Versatila ħafna l-vuċi, jak iġifiri tistat murrok għax da' babat li kanzonetta għomil. Għaz li maġi. Għaxan di dik il-nara ħanqa fil-vuċi. Għandi dik il-nara ħanqa fil-vuċi. Yes, yes. Yes, naħseb ija. Ja plasta li kukol, mux kħad kapaċi. Eħe, pero unfortunately dom, te ma naċċetta jena. Xie għadi jem ħarist lejli mishtiej, bħala kitarrist bis. U għalli kont indoq ma ħafna nies differenti kont session musician da' qed jinnaf ma' jina l-oskor, l-electric airport impressions. Ma' kulħadd. Irrealizzajt li ma bdejx nagħmel affarijiet li nħobb jiem, bdejt nagħmel affarijiet, bdejt inkun party minn equation li qed jagħmel xi ħadd ieħor għall-happiness tiegħu. Which is good, which is nice, però qed ma' nipprova bil-ftit vuċi li għandi dak iż-żmien way back in 2016 nagħmel xi ħaġa fl-istil tiegħi. U minn hemm tlaqt inkanta. Ma' fil-pubbliku hekk, like kontej kien hemm dawk il-mistoqsijiet għaxarka ma għandna kantanti u mużiċisti. Ma konċ, nista' nisma' voice memo inkun qed nirrekordja idea, nirrekordja melodija bil-vuċi, nismagħha lura biex nitħan komprendu fuqha u ma I couldn't stand my voice, jiġifieri inkun ngħid ja, mbagħad ħankun rest miegħek. Meta nkara rajt il-biografi ta' John Lennon, Jimi Hendrix, u daw it-nejlu ma' għalu li u koll, dej kudint, mux id-nejt li kbeda, sonda, imma biex ankaw maħassew ek. Tipo, it's very normal for me, mela nħossi. Pero, it was more of a question illi għax, peress li bdejt bħala kitarrist fi xena mużikali, dejjem rajtni bħala kitarrist biss, jenna miktar mill-li kantant. Ma l-għanajdlek sigurit, u għanajdulek publikament. Jiena, meta kont insemmik, u ġi kont insemmi apposta, ma nix trid tiġi minni. Kieku qatt xi ħadd, għal kif xejn kemm għandu karattru ħelu, kemm hu ġenwin. Nipprova. Jiena dejjem onestament qed ngħidlek di. Kummenti sbieħ smajl, verament. Fil-ħajja jiena nipprova lil minn kull reliġjon u spiritwalità x'na fin jiena nħobb. Nimxi b'dik li jidula l-liġi universali. Tamilx dak li ma trix li għamlu lilek. Iġifiri, u naħseb jekk toħoda on a day-to-day basis, you can make a change every day. Anka in a two-minute conversation, meta bniedem. Kultant anki kelma, anki kelma biss. U dik tibqa' tirrifletti għandek ir-ripple effect tagħha. Jekk inti bniedem ksirtu mar id-dar u kiser il tal-familja. Jekk inti bniedem però u rejtu li inti proud bih, u rejtu li għamil xaġa tajba, ħajmur ħepidder, ħajmur bil-bissi. Ma kien kultant jiġri, li jiġrinna xaħġa mux għet nistennja, u bidlinna dik il-bordata. Un bat jiġri ħel kullħat, aħna u maħni fl-axar mill-axar. U bat jibda nejta rada xejn. Zbalja jibda. Persuna l-aktar, li rajt rispet, i wahlet mi għal. Unfortunately, li l-iktar nis li u maħni. Jena nisnepja, jiġri mux. Naħseb tal-familja. Għax ikun rit l-affarijiet, eżat, edha tal-familja. Imma, għambor da xejn għal dan il-lyric video li ħana raw minn hawn ftit ieħor. Rejtu partikolari jiena, ġifieri, u għaż il-dan il-programm inti biex tillonċja. Għax kif konna nitkellmu u għedna x'ismu qed talix li għax illum kienet daqs istorja bitter sweet l-istorja sewa fuq id-diska. Għax unfortunately id-diska kont ħarbix xi ħaġa fl-2017 lura. U kien iżmien fejn ma kontx inħossni kapaċi nkanta bil-vuċi. U ħallejta hemm. U f'jannar ta' dis-sena kont qed daqsxejn qalleb naqra x'għandi x'mandix u msamma smajt il-melodija tal-vers u ġbitni. Kellek xi tqalleb. Le, kelli naqra mhux ħażin. U f'jannar l-għadda l-estejta msomma kti tgħaldi tfajla li kont qed noħroġ magħha x'na fina u qed issa inti hija preżent fil-Valentine's Day din id-diska. Id-diska kienet daqqa bitter sweet għax kienet titkellem fuq. Sepp lettera, palissa. Palissa da' xogħol. Da' xogħol. Id-diska kienet daqqa bitter sweet għax tipo f'sens ta' I know there's this love, imma kind of jekk mhux se naħdmu fuq relazzjoni ħadd titkisser. U minn meta bdejt naħdem ma sakemm ma sakemm biex noħroġ ir-relazzjoni tkissret, sfortunatament. Però nimmaġina li mhux waħdi li forsi qed inħoss li l-Valentine's issa ta' jkun aħjar. Kultan nażlu imħabba komplikata. Eżatt, u fl-istess ħin iddeċidejt illi xorta għax għalbidu bdejt ngħid ħan noħroġa xorta fil-Valentine's. Tibt il-mużika u l-klim. Kollox xin. Intħalt infittex u nara daqsxejn. Mużika. Ovvjament issa tixtarawha flimkien. Yes. Mela għalikom il-kanzonetta lyric video ukoll Kirsten Graham li ħaħsib kemm il-kidba kif ukoll il-kompożizzjoni For You. I've been
been trying to tell you I don't wanna let you down. I've been trying to show you before the train leaves this town. The light that we have is so bright. Come close, let me hold you tight. Sometimes it's rough, we don't have an easy life, but I've dreamt of this moment with you beside me as my wife. We've got to pull through, we gotta stay side by side. Come close, let me hold you tight. Hawnhekk allura ħankomplu bil-kanzunetta tagħna illi xi ħaġa nitkellmu dwarha il-kanzunetti li meta tismagħha jidher li mill-qalb jidher illi kantajt, you know, like mill-qalb. Ara, jien nemmen illi l-mużika kollha sabiħa, jiġri anke stil li ma nismax. Però mbagħad dawk id-diskrivjoni miktubin pereżempju għal jinnna f-soundtracks, jew miktubin għal kompetizzjonijiet forsi. U dawk diski li huma miktubin qalb milli jkun hemm dik innaqra differenza fejn bniedem qisu jista' jirrelata tikk żgħir iktar għax hemm dak il-feeling onest li jisek tixtu minn hemm u tfalti fuq il-mejda. Ekko, ekko. U dik hija xi ħaġa li as much as you're vulnerable when you do it as an artist. Ekko. It can really help with the people, tipo miak jisibu dik il-connection. Mela, mela. Diam il-qalb. Ekku, jina naħseb illi għazltinna issa kanzonetta. Eħe. Ħamur għadha bil-Malti. U dan huwa wieħed mill-kantanti favoriti tiegħek ukoll. Ifimni. Hemm xi ħaġa simili mill- Għamilt karriera x'in bdejt inkanta fil-bidu kulħadd jgħid li jseku. Jseku, fakkartni fiħax naħseb għandha dik il-naqkistra fl-ħin. Ġifiri, it was inevitable li nagħmel din il-cover version, ġifiri, so. Hopefully ma ħadd jipiċir bija. Ekku, u din propju ħanistied nekalli. Ikun nistgħu, naħa l-oħrista. Naħa llum ċedilek daqsxejn mill-ispazju. Kersen, jiena nawguralek kull suċċess. Kemm fil-ħajja personali ħanejdek xi ħaġa waħda. Kultant meta when you let go, u xinu? Things start happening. Jekk jiġi lura, għandu għax ikun imnalla. Ekku. Ġejni nutli kultant nixtieq u jekk le. Tibqa' għadhom fuq. Jien ma kellix ikun imnalla, ġieli dejjem ikun żvera. Dikku. Ma nixtieq nekkal kanzonetta ħallin ukoll. Ħantik issa l-fjura wkoll. Għax basta ħadd il-fjura u fjuri.
Għaxina jkun moħni 360 degrees għajnej, jgħamma ta' jkun għaddej il-program. Nix kif nsanna biex forsi nżamma? Nisa tista' tagħmel hemmhekk? Biex nżamma mi? Issib li samra jew hawnhekk, eħ ta' tista' tdaħħal hawnhekk, kara. Ġomma rajtek l-idea x'tagħmel biha. U l-kanzunetta li Kirsten sa jinterpretana kanzunetta anke jiena verament. Sabiħa, ġil indawrela, daċe jittitlu di. Ai, viva. Għaxifrok ma nejt fejt hopp il-qalb, nejt fejt mur il-qalb. Fejt mur il-film nil-istess ħagħet nejdu. Nafrok hopp nejt mur, bat nejt film kienu xvera. Għanna soltu nisimawa minn Mike Spiteri, imma illum għanna nisimaw l-interpretazzjoni sabiħa u kol ta' Kirsten Graham. Fidejk. Biex inderri neħtieġ li nkun lej kemm kien iswili li qatt ftit għaddem int lil ma ġġieri għajn ta' fehm inħossu qribi kulħin. Kellem wahdi undu f'nofs tal-lejl jekk miex imħabba li għandi għali għada xemx mhux tiela tur isir fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss fajnejja. Kof moħi lejlu nar, memx li fek nejtalija, min wiċek nil-mahdija, din qalbi seġ bimħabbali. Marridekx tinsa il-wedi nerġan tenni lek lili lek ri int la watama għal-lizba ġejjen jessari bħat isma dżawn il-klim fejn tħob il-qalb jimxu riġlejja għax li lek nara bis fajnejja. Tkun f'moħi lejlu nar, memx li fek nejtalija, min wiċċek nil-mahdija, din qalbi seġ bl-imħabbali, kollhom tu ommi blu, l-imħaddam li bimu, finni kif dejt nirdod, għax rajtek ser għalbu. Hopp il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss fajnejja tkun f'moħi lejlu nar memx li fek nejtalija min wiċċek nil-mahdija din qalbi seġ bl-imħabbali din qalbi seġ bl-imħabbali din qalbi seġ bl-imħabbali din qalbi seġ bl-imħabbali.